Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. L-hekk imsejħa taxxa roża magħrufa internazzjonalment bit-terminu Ingliż Pink Tax fil-fatt mi taxxa xejn. Dan it-terminu jirreferi għad differenza li hemm it-tendenza fil-prezzijiet tal-istess prodott li jinbih verżjonijiet kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Fil-fatt dan huwa fenomenu madwar id-dinja kollha li prodotti li jiġu riklamati speċifikament għan-nisa ikollhom prezz ogħla mill-istess prodotti li jkunu riklamati speċifikament għall-irġiel. Dwar dan il-fenomenu One News samel eżerċizzju fejn qabbel uħud mill-prodotti fosthom dawk tal-iġiene personali. Kien hemm fejn il-prezz tal-prodott speċifikament imirat għall-irġiel kien fil-fatt orħos minn dak riklamat għan-nisa. Riċerka li pubblika l-Forum Ekonomiku Dinji wriet li teżisti differenza fil-prezzijiet fuq il-bażi tal-ġeneru, differenza li hija evidenti l-aktar fil-prodotti għall-iġiene personali. Dan l-istess studju li sar fuq 800 prodott ta' 100 kumpanija differenti juri li l-medja tal-prodotti indirizzati lejn in-nisa huma 13% ogħla minn dawk immirati lejn l-irġiel. Komplejna bl-istħarriġ tagħna fejn innotajna li kien hemm xi ditti ta' fwejjaħ li għall-istess ammont ta' fwieħa u bl-istess isem il-fwieħa mirata għall-irġiel kienet orħos minn tan-nisa. Din id-differenza fil-prezzijiet tidher ukoll f'ċerti ħwejjeġ fejn saħansitra l-istess għamla ta' flok il-prezz għall-irġiel huwa 20% inqas minn dak għan-nisa. Madankollu huwa fatt ukoll li mhux kull prodott jew kull kumpanija tagħmel distinzjoni bejn il-prezzijiet għan-nisa u l-irġiel. Ir-realtà tibqa' li kollox ma kollox madwar id-dinja hemm diskriminazzjoni fil-prezzijiet bejn il-ġeneru li qed taffettwa nisa minn kull sfera tas-soċjetà. Fil-fatt, in-Nazzjonijiet Uniti appellat lil pajjiżi madwar id-dinja biex tiġi eliminata din id-diskriminazzjoni sabiex jiġi żgurati li n-nisa jiksbu partiċipazzjoni sħiħa u ugwali fl-ekonomija. Fihom il-mara tkellimna mas-segretarju parlamentari responsabbli mill-ugwaljanza Rebecca Buttigieg li qalet li l-Gvern Malti huwa determinat li jindirizza u jelimina t-tendenza li prodotti utilizzati minn nisa ikunu aktar għaljin minn dawk utilizzati mill-irġiel. Żidet tajt li barra minn hekk waħda mill-wediet fil-manifest elettorali Malta flimkien titkellem dwar it-qasim xejn ta' prodotti relatati mal-menstruazzjoni fl-iskejjel. Is-segretarju parlamentari Buttigieg qalet li l-Gvern jemmen f'din il-miżura xi wkoll pass il qudiem biex tinqeret l-istigma li għadha assoċjata ma' dan il-proċess naturali. Hija komplet tajt li l-Gvern diġà tellaq il-proċess biex tiġi implementata din il-miżura fost l-oħrajn billi qed jiġi analizzat x'impatt kellha din il-miżura f'pajjiżi li diġà wettquha sabiex pajjiżna jitgħallem mill-esperjenza tagħhom. Is-segretarju parlamentari saħqet li jekk ma nkunux aħna stess li nisfidaw l-status quo u nitkellmu fuq affarijiet li naħsbuhom kontroversjali u li ma jitkellem dwarhom ħadd, l-affarijiet li aħna nixtiequ li jinbidlu jibqgħu ma jinbidlux.